Brabta ma' rapporti li deru fil-medja lokali madwar tleġġimat ilu, Transport Malta ħarġet kjarifika permezz ta' stqarrija rigward il-ġar tal-e-bikes fuq il-fast ferry. Dan hekk kif madwar tleġġimat ilu persuna għarfet lill-awtorità li kienet xtrat biljett għal Gozo Fast Ferry u għal-raġuni li l-persuna li tagħtu l-biljetti ma kienitx indunat li kellu e-bike miegħu u ma tħallix jitla abbord minħabba raġunijiet ta' proċedura u sigurtà li huma stabbiliti mill-kumpanija li topera dan is-servizz. Fl-istqarrija ntqal kif l-awtorità skedat tlaqa għal 15 ta' Diċembru fid-9 ta' filgħodu meta ġiet notifikata b'tali każ. Iżda minħabba laqgħa oħra urġenti, din il-laqgħa kellha tiġi posposta bin-notifika ħarġet kważi satejn qabel, jiġifieri fis-7 u 12 minuta. Il-kap eżekuttiv tal-awtorità Jonathan Borg qal li hu mhux se jilgħab ebda lob politiku filwaqt li żied jgħid li hu interessat li din il-materja tiġi ċċarata mill-aktar fis. L-awtorità hija kommessa tintaqa' ma' kulħadd kif dejjem tagħmel. Hija b'responsabilità li tintaqa' ma' kull tip ta' NGO, ma' kull tip ta' stakeholder, ma' kull tip ta' operatur u anki individwi li iħoss il-bżonn li għandu jagħmel xi ilment jew jiddiskuti mal-awtorità. U żied jgħid li dawk kollha li kellhom jieħdu sehem fil-laqgħa ġew mogħtija data ġdida biex jiltaqgħu u jiddiskutu.